kieku ma taraħħix kważi lanqas titwemmen. Il-mexxej tal-Partit Soċjalista Malti Joseph Muscat ħireġ mill-bib ta' Kastilja jindirizza l-attività annwali tal-partit f'jum il-ħaddiem. F'mossa li tkompli turi kemm dan il-gvern ma jagħmilx distinzjoni bejn dak li hu tal-gvern u dak li hu tal-Partit Laburista. Joseph Muscat! Fid-diskors tiegħu Joseph Muscat reġa' għal darb'oħra irrelega għal kollox il-kandidati tiegħu għall-elezzjonijiet li ġejjin u għattini darba fi ftit jiem qal li din l-elezzjoni hija bejnu u bejn il-kap tal-oppożizzjoni. L-għażla fil-25 ta' Mejju li ġej hija bejn Joseph Muscat u Adrian Delija. Dikjarazzjoni mill-aktar konfrontazzjonali li tkompli tibni mal-kampanja tal-aħħar jiem ibbażata fuq lajta vjolenti għajn għal għajn u sinna l sinna. Fid-diskors tiegħu li f'ħafna mill-ħin kien repetizzjoni ta' dak li għamel aktar kmini din il-ġimgħa taħt it-tinda fil-Marsa u anke l-ħadd li għadda, Muscat reġa' wieħed proġett ta' spazju miftuħ, imma l-darb'oħra reġa' ma tax dettalji dwaru. Wieħed irid jara issa jekk din il-wegħda li qed jagħmel kull darba li jitkellem meta qegħdin lejliet l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali titwettaqx verament. Dan għaliex wegħda simili saret lil Lawċin 6 snin ilu meta ġew mwedin Park tal-Familja fil-Qortin. Park li wara l-intefqu mijiet ta' eluf ta' euro mill-fondi tal-Unjoni Ewropea biex inżeraw siġar u arbuxelli u biex inbena riservwar żamma ta' dawn is-siġar, dan il-post tħalla fi stat dilapidat u Lawċin baqgħu b'xejn. Waqt il-mass meeting Muscat semma l-proġett tal-housing soċjali, proġett li ilu mwijat minn qabel elezzjoni tal-2013. Kristina Majra, Net News.